Mulej iftaħ li xoftija u fommi xandar it-tifħir tijek. Il-verb sar bniedem, ejjew nadurawh. Il-verb sar bniedem, ejjew nadurawh. Ejjew ħanfaħru bilena il-mulej, ħanajtu bil-ferħ l-blata tas-salvazzjoni, nersqu quddiemu bana tarat il-ħajr, nannulu bajjat ta' ferħ. Il-verb sar bniedem, ejjew nadurawh. Għax Alla kbir u il-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha, fidejhu mal-qijan tal-art, tiegħu mal-qċaċet tal-olijiet, tiegħu il-baħar għax hu għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret. Il-verb sar bniedem, ejjew nadurawh. Ejjew inqimuh u nixteħtu quddiemu, arkubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna, għaliex huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Il-verb sar bniedem, ejjew nadurawh. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'meriba, bħal dakinhar f'massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom għalkemm raw dak li jiena għamilt. Il-verb sar bniedem, ejjew nadurawh. Għal 40 sena domt nistmellu dan in-nisel u jenet, qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux, għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Il-mulej sar bniedem, ejjew nadurawh. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-verb sar bniedem, ejjew nadurawh. Xjum glorjuż bl-aħbar tal-fidwa, fih ġie l-anġlu għand il-Verġni b'messaġġ tat-tieba ta' Alla biex isseħħ il-weda ħienija. Il-verb ta' Alla li jumnissel sa minn dejjem minn missieru, oġbu wkoll minn fostna jażel ħatejx għal żmien fid-dinja. Hekk sar bniedem wofra ruħu bħala vittma għal dnubietna, ħalli jew blaħtija b'demmu jista' jħassar id-dejn il-ħatja. Verità li deret fuq artna, b'ġisem bħalna minnhom verġni, saffil qalbna bid-dawl tiegħek, imla qlubna li tixtieqek. Wint għaddejja li Alla, mismewwiet fejn qiegħda s-Saltan, ibqa' ħares lejn uliedek taħt għajnejk bħalhom ħanina. Glorja lilek Kristus Sidna bin Marija Ommu Verġni, mal-Missier u mal-Ispirtu ġieħ jintradlek issa u dejjem. Amen. Alla bat l-Anġlu Gabriel għand Marija Verġni ir-Arusa ta' Giuseppi. Alla tiegħi int lilek ħerqan infittex. Ruħi bilaċċa għalik imxenna jiena, bħal artnix fa maħruqa bla ilma. Għalhekk ġejt narak fit-tempju mqaddes tiegħek biex nitaxxa bis-seta u l-glorja tiegħek. Għax it-tieba tiegħek aħjar mill-ħajja, xoftejja jxandru it-tifħir tiegħek. Għalhekk imbierkek tul ħajti kollha, nolli dejja u nsejjaħ ismek. Bħal biker mill-aħjar li jsemmen nimtela, u jannilek fommi b'xoftejn ferriħa. Meta minn dowt fuq friexi fik niftakar u naħseb fuqek fis-sarjiet tal-lejl. Għax int kont għajnuna għalija,
Għaddel ta' ġwenħajk nanni bil-ferħ. Mijek tinaqat ruħi, int tweżinni bil-leminija tijek. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Allabat l-Anġlu Gabriel ant Marija Verġni il-Arusa ta' Giuseppi. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tijek. Birku emejjel kollha tal-mulej il-mulej, faħruh u għolluh għal dejjem. Birku Anġli tal-Mulej il-Mulej. Birku Smewiet il-Mulej. Birku il-mijiet kollha ta' fuq is-sema il-mulej, birku setat kollha il-mulej. Birku Xemx u Qamar il-Mulej. Birku Kwikeb tas-sema il-Mulej. Birku xita u nidda kollha il-mulej, birku irjeħ kollha il-mulej. Birku Naru Sħana il-Mulej. Birku Bartu Ksieħ il-Mulej. Birku nida u borra il-mulej, birku sielċ u bart il-mulej. Birku Ġlata u Silċ il-Mulej. Birku Ljeli u Ġranet il-Mulej. Birku dawl u dlam il-mulej, birku beraq u sħab il-mulej. Ħad birek l-art il-Mulej. Ħad faħru u tolliħ għal dejjem. Birku montanji u għoljiet il-mulej, birku kull ma jimbet fl-art il-mulej. Birku Ejjun il-Mulej. Birku Ibħra u Xmajjar il-Mulej. Birku ħud kbir u kull ma jżiġ fl-ilma il-mulej, birku tjur kollha tal-ajru il-mulej. Birku Bejjem u Mrieħel kollha il-Mulej. Birku Wliet il-Bnedmin il-Mulej. Birek Izrael il-mulej, faħruh u għolluh għal dejjem. Birku Qassisin tal-Mulej il-Mulej. Birku Għaddejja tal-Mulej il-Mulej. Birku spirti u irwieħ tal-ġusti il-mulej, birku qaddisin u intom ta' qalbumli il-mulej. Birku Ħananija, Azarija u Misael il-Mulej. Faħruh u għalluh għal dejjem. Imbirku lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, infaħruh u nolluh għal dejjem. Imbirek int Mulej fil-wisa kollu tas-sema, ta' min jollik u jsebħek fuq kollox għal dejjem. Imbirka Inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tijek. Il-Verġni nislet b'kelma bla ma tifsex bubit u baqgħet verġni meta tat lid-dinja is-Salvatur. Għannu lill-mulej għanja ġdida fil-ġemgħa ta' ħbiebu it-tifħir tiegħu. Ħajifraħ Iżrael bil-ħalliq tiegħu, jitennew l-Sion bis-sultan tagħhom. Ħajfaħru bisfejn l-isem tiegħu bid-daq tat-tambur u taċ-ċetra. Għax il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu u jsebbaħ lil-fqajrin bir-rebħa. Bil-glorja jitennew ħbiebu u jaqbżu bil-ferħ fuq friexhom. It-tifħir ta' Alla jkun fuq fommhom u sjewx bdewx tixfar f'idejhom. Biex jistgħu jitħallsu mill-ġnus u jagħtu il-kastik lill-popli. Jorbtu bil-ktajjen l-islaten tagħhom, birbit tal-ħadid il-gbarat tagħhom. Jagħmlu minnhom ħaq miktub għalihom, dan u ġieħ għal ħbieb tiegħu kollha. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-Verġni nislet b'kelma bla ma tifsex bubita u baqgħet verġni meta tat lid-dinja is-Salvatur. Ġesu Kristu li kellu n-natura ta' Alla ma għadx fit-tex tiegħu li hu daqs Alla, imma tneżza minn kollox billi ħan natura tal-sir. Sar jiġbaħ lil bniedem u der minn barra bħal bniedem. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Il-mulej miegħek.
Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Slim għalik Marija, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Fl-imħabba kbira li bija ħabna, Alla bat lill-libnu f'sura ta' ġisem midneb. Imbierek il-mulej Alla ta' Izrael għaliex ġi jżur u jifdi il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wieħed fl-imoddi fom il-profeti għad-disin tiegħu. Biex isalvana mill-edewa tagħna u minn idejn dak kollha li jaboduna. Bek jureħnina ma' missirijietna u jiftakar fil-pat għaddejs tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef il-Abraham missirna li jatina. Li meħlusin minn idejn l-edewa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-oli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Biex tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubithom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibatilna mill-loli jiżjara tax-xemx tiela. Ħajdawwal lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. Ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq ta' slim. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Fl-imħabba kbira li bija ħabna, Alla bat lill-libnu f'sura ta' ġisem midneb. Illum qegħdin niċċelebraw il-bidu tas-salvazzjoni tagħna bit-tħabbira tal-mulej. Bil-ferħ ta' qalbna nitolbu l-Alla u ngħidulu Tidħol għalina qudiemek l-om qaddisa ta' Alla. Il-Verġni Marija laqet ferħ kbir l-aħbar li battila ma' Gabriel. Għamelu Alla li aħna wkoll nilqgħu s-Salvatur tagħna brat ta' ħajr. Int ħarist lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek. Ftakar fina l-koll u ħenna lina għax int missier ħanin. Marija hija Eva l-ġdida li jobdiet il-kelma divina tiegħek. Ħajsir minna wkoll skont ir-rieda tiegħek. Għamel li l-Verġni mqazza Marija tkun l-għajnuna tal-imsejknin u ta' minu qalbu mbeżza u dajjef. Tidħol bit-talb tagħha għall-kleru, għar-reliġjużi u għall-poplu kollu. Skiet inresqu it-talbit tagħna. Niġbru t-talbitna bit-talba li Marja tina s-Salvatur tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. U Alla, inti ried li l-verb tiegħek isir bniedem bħalna fil-ġuf ta' Marija Verġni. Għatina il-grazzja biex aħna li nistqarru li l-feddejtana u Alla u bniedem insiru wkoll nixbħuh fil-ħajja tiegħu ta' Alla. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Nazzarenu Kawki. Illum il-Knisja Eżjes tiċċelebra l-festa għażiża tas-solennità ta' tħabbira tal-mulej. Kejjew aħna wkoll nimtlew bil-ferħ għal din l-aħbar li l-mulej ingħaqad magħna permezz ta' Marija. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra lil Alla. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina, għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, inti ried li l-verb tiegħek isir bniedem bħalna fil-ġuf ta' Marija Verġni. Għatina l-grazzja biex aħna li nistqarru li l-feddejtana u Alla u bniedem nissieħbu wkoll fil-ħajja tiegħu ta' Alla. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. F'dak iż-żmien il-mulej jissokta ikellem lill-laħas u jgħidlu: Itlob sinjal għalik mingħand il-mulej Alla tiegħek f'qiegħ l-art jew fil-għoli ta' smewwiet. U ħas wieġeb: Ma nitlobx, ma rridx nittanta lill-mulej. U l-profeta wieġeb: Isimgħu mela dar David, mhux biżżejjed għalikom li tkiddu lill-bnedmin biex issa se tkiddu lill-Alla tiegħi? U għalhekk is-sinjal jagħtihulkom Sidi stess. Araw, ix-xebba issejrom u jkollha iben u issemmih Immanuel għax Alla magħna. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għassal minn wieġbu: Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Int ma titaxxaqx b'sagrifiċċji u offerta, imma widnejja inti tiftaħli. Ma tlabnejx vittmi tal-ħruq u ta' tpattija, imbagħad jien għedt: hawn jien ġej. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Fil-bidu tal-ktieb hemm miktub fuqi li nagħmel ir-rieda tiegħek. Alla tiegħi dan joġobni, il-liġi tiegħek ġewwa qalbi. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Xandart il-ġustizzja f'ġemma kbira, xuftejja ma żammejthomx magħluqa, mulej dan inti tafu. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Ma ħabbejtx f'qalbi l-ġustizzja tiegħek, il-fedeltà u s-salvazzjoni tiegħek jien ħabbarthom. Ma ħbejtx it-tieba u l-fedeltà tiegħek lil-ġemgħa l-kbira.
hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Qari mill-ittra lil-Lut. Ħuti, ma jistax ikun li jid-demm tal-gniedes u tal-mos ineħħi id-dunubiet. Għalhekk Kristu meta daħal fid-dinja qal: sagrifiċċju u offerta int ma rridx, imma ġisem int ħejjejt għalija. Vittmi maħruqa u vittmi għad-dunubiet lilek ma jogħġbukx. Jien imbatet, hawn jien ġej biex nagħmel ir-rieda tiegħek u Alla kif fil-ktieb hemm miktub fuqi. L-ewwel qal: sagrifiċċji u offerti u vittmi maħruqa u vittmi għad-dunubiet la ridthom u lanqas oġbuk għalkemm dawn titlobhom il-liġi. Imbagħad qal: hawn jien ġejt biex nagħmel ir-rieda tiegħek. Bekk Alla neħħa s-sagrifiċċji tal-ewwel biex iqiegħed flokhom tat-tieni. Bis-saħħa ta' din ir-rieda aħna tqaddisna permezz tal-offerta tal-ġisem ta' Kristu magħmul darba għal dejjem. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Gloria u tifħir lilek Kristu, gloria u tifħir lilek Kristu. Il-verb bħal ġisem u għammar fostna u aħna rajna is-sebħ tiegħu. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. Fis-siċċar Alla bagħat l-Anġlu Gabriel f'belt tal-Galilea jisimha Nażaret anċebba marsa ma' raġel jismu Ġuseppi mid-dar ta' David. Dix-xebba kien jisimha Marija. L-Anġlu daħal għandha u qalilha: ifraħ mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Tħawdet ħafna għal dan il-kliem u bdiet taħseb bejna u bejn ruħha x'setet qatt tfisser din it-tislima. Iżda l-Anġlu qalilha: tibżax Marija, għax int sibt grazzja quddiem Alla. Ara, int se tnissel fil-ġuf u jkollok iben u jissemmih Ġesu. U jkun kbir u jkun jissejjaħ bini l-oli. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jsaltan għal dejjem fuq dar Ġakob u ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Iżda Marija qalet lill-Anġlu: kif ikun dan la darba ma narafx raġel? Wieġeb l-Anġlu u qalilha: l-Ispirtu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tixħed id-dell tagħha fuqek. U għalhekk dak li jitwielet minnek ikun qaddejs u jissejjaħ bin Alla. Ara, il-qariba tiegħek Eliżabetta fix-xuħitha hija wkoll nislet iben fil-ġuf u ġa għandha 6 xhur dik li għalija kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal, għax għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija: ara, jiena l-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek. U l-Anġlu telaq minn qudiemha. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-festa tal-lum eżies għandha timlina b'kuraġġ kbir. Għaliex? Għaliex hija l-festa li turi x'inhi l-għaxqa ta' Alla. L-għaxqa ta' Alla hi li Alla jgħix mal-bniedem biex il-bniedem jingħaqad miegħu.
kemm huma sbieħ u ta' kuraġġ il-kelmiet li jgħid l-Anġlu lill-Verġni Marija. Ifraħ mimlija bil-grazzja, imtela bil-ferħ, għax Alla ħa grazzja miegħek, tefa' ħarstu fuqek, Alla jħobbok, tantu hekk li il-mulej huwa miegħek. Dawn il-kelmiet eżies għalhom l-Anġlu Gabriel lill-Verġni Marija. Imma dawn il-kelmiet qed jgħidhom Alla lili u lilek. Forsi ħafna drabi dawn il-kelmiet ma tantx tajna kasu. Araw ftejt fil-Qudiesa kif is-saċerdot ikompli kontinwament jirrepetilna din il-frażi. Il-mulej ma'kom. U aħna nirrispondu u miegħek ukoll. Ma ħafna drabi ma tajniex kasom dawn il-kelmiet. Imbagħad jerġa' s-saċerdot jgħidilna mela ejjew nerfgħu qlubna l fuq. Xi tfisser terfa' qalbek il fuq? Timtela bil-ferħ, tħares lejn Alla, tirringrazzjah talli għażel li jkun miegħek. Jew hekk nitolbu l-mulej biex llum f'din il-festa għażiża il-koll kemm aħna, partikolarment f'dawn il-mument fejn kulħadd qiegħed miġbur f'daru, inħossu li aħna maħniex weħedna, imma li l-mulej qiegħed magħna. Ejjew nagħmlu minn djarna, ejjew nagħmlu minn qlubna tempju ħaj ta' Alla li fih huwa jammar u jisalta. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Illum eżies nistqarru il-fidi tagħna u għal kelmiet u li bent Alla sar bniedem, aħna wkoll ninżlu arkubtejna, anke intom minn djarkom, ninżlu arkubtejna u naduraw dan il-misteru hekk kbir ta' Alla li joġbu jsir bniedem bħalna biex ikun magħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla, imnisser mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnisser mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuħ għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuħ, u fit-tielet jum għam minn bejnu miet skont il-kodba mqazza, u tela is-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, u għandu jirġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem, u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-liben, li jum imweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-liben, u li tkellem fahom mill-profeti, fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nisqar mamudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Aħna nemnu li l-mulej huwa tassew magħna. Jew għalhekk flimkien inresqulu it-talba tagħna u nitolbuh u ngħidulu sawwab mulej il-grazzja tiegħek fuqna. Sawwab mulej il-grazzja tiegħek fuqna. Nitolbu għall-Knisja biex fija qatt ma tonqos il-fidi
tal-preżenza tiegħek fostna nitolbu. Sawwab mulej il-grazzja tiegħek fuqna. Nitolbu għall-ommijiet biex jilqgħu bil-ferħ id-don tal-ħajja kif laqetu il-Verġni ta' Nażaret, Marija. Sawwab mulej fuqna il-kotra tal-grazzja tiegħek. Għalina il-koll biex inkunu nies ta' fidi kbira fejk u nemnu li għalik xejn ma hu impossibbli. Nitolbu. Sawwab mulej il-grazzja tiegħek fuqna. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija tkompli tbierek u tqaddes il-familji kollha tagħna. Għati l-għajnuna tiegħek meħtieġa, partikolarment f'dawn iż-żminijiet lil-morda, lit-tobba u l-dawk kollha li qegħdin jaħdmu biex jgħinu lill-bniedem batut. Nitolbu. Sawwab fuqna mulej il-kotra tal-grazzja tiegħek. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla il-verb tiegħek magħmul bniedem għalina fil-ġuf tal-Verġni Marija offra ġismu bħala offerta li toġbok għas-salvazzjoni tagħna. Għati li l-Knisja tiegħek titajjeġ bl-ispirtu għaddejs tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek frott id-dirja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn dej is-sagrifiċċju għat-tifħir glori ta' ismu għal tiġid tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla li tista' kollox, ilqa' l-offerta tal-Knisja tiegħek biex hija li tara fl-ewwel bidu tagħha fit-tnissil ta' ibnek il-waħdieni bħala bniedem tiċċelebra f'dan il-jum sollenni il-misteru tiegħu bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom nerfgħu lubna il-fuq niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu siedna. Li biex jitwilet fostna u għalina l-bnedmin, il-Verġni Marija laqet bil-qalb it-ħabbira li jinti battila mis-sema u nislitu fl-imħabba fil-ġuf tagħha bla teba bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li xeħet id-del tiegħu fuqha. Ek seħħu tassew il-wedijiet li jinta għamilt il-luliet Izrael u id-dinja ħasset li baġeb li ma bħalu ix-xewqa tal-ġnus kienet waslet biex tintem. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu il-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna
waqt li magħhom nifirħu u intendulek. Għaddejs, mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-oli ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħħa l-kalċi, reġarad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u bixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxirret għalikom għal nedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u intaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, l-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
għax tiegħek hija s-saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Jew nagħmlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu, biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nittama fik, nemmen fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Nitolbu. Wettaq mulej il-fidi tagħna fil-verità tal-misteri tiegħek. Aħna nemmnu li ibnek imnissel minn Marja Verġni huwa tassew Alla u bniedem. Għatina li bil-qawwa tal-qawmien tiegħu mill-imwiet li bih ħadna s-salvazzjoni ikun jistħoqilna naslu fil-għena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Ngħidu issa t-tliet Avamarijiet kif talbitna Omna Marija minn dan il-kwadru. Għalhekk jew naqdu flimkien u ngħidula lil din il-qaddejja tal-mulej
Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Nfakkarkom ħuti issa il-lejla ninaqdu flimkien mal-isqof Mario Grek għal-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa li ħatkun imxandra wkoll fuq TV M2 fil-5:30 u dritt wara il-Quddiesa ikun hawn ukoll it-talba tar-Rużarju Imqaddes. Ejjew inħarsu din il-ġurnata għażiża. Ejxu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla.